Wara li fil-jiem li għaddew qal li l-Partit Laburista huwa imnawwar, issa l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li l-Partit Laburista għandu s-susa. Kien is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borg Olivier li fil-Marsa għamel din id-dikjarazzjoni. 4 snin ilu l-Partit Laburista talaqa żeba lil biċċa mara li għandu, imma s-susa għada hemm. Intant il-Ministru Dolores Cristina ftaħret bid-dokument tal-kurrikulu ġdid illi nediet din il-ġimgħa, kurrikulu illi wasal 6 snin tard u lejliet elezzjoni ġenerali u l-tnedija tiegħu kienet ibbojkottjata mill-Unjen tal-Għalliema. 4 ijiem wara d-dibattitu fl-Università ta' Malta, il-Partit Nazzjonalista baqa' jipprova jagħti spjegazzjoni għalfejn il-Prim Ministru ma sabx l-appoġġ illi stenna bid-dritt, fejn ħafna mill-interventi tad deputati nazzjonalisti iffukaw propju fuq hekk. Clyde Pawlu tkellem ukoll dwar iż-żjara ta' Joseph Muscat fil-Higher Secondary. Pawlu prova jinnega l-appoġġ li sab il-mexxej Laburista billi qal li kien hemm min tefa' l-headphones f'idnejh u qed jisma' id-diski nazzjonalisti. Pero kien hemm oħrajn li kienu jillargaw, kultant jitfaċċa xi wieħed. Kien wieħed minnhom hekk gustus bil-headphones f'idnejh. Għatlu xed tisma' jien minn għalija, ħankun hekk, għatlu xi mużika ta' Adele jew xi riħanna jien, għalli għalli jisma' ħanaqra. U semmani il-futur fis-sod. Dak li kienet jisma' l-istudent hemmhekk, il-futur fis-sod. Simon Busuttil attakka l-deputat mexxej Laburista Tony Abela, iżda ma semmiex kif il-Kummissarju tal-Pulizija qal illi ma hemm ebda każ. U fil-ġimgħa ddominata mid-dikjerazzjonijiet kontrastanti Tostin Gatt fuq l-iskandlu taz-zejt, Lorenz Gonzi ma lissinx kelma waħda dwar dan il-każ. Qal biss illi Joseph Muscat qiegħed jiżloq filwaqt li f'appell tal-aħħar qal illi nazzjonalisti ser iqumu fuq tagħhom. Tal-aħħar appell, l-ewwel nett kuraġġ, ejja rid narakom tqumu fuq tagħkom. Kollha kemm intkom inqumu fuq tagħna, kuraġġ, jien għattilkom let's go for it, we are going for it, tajjeb, bil-mod il-mod, pass pass, ġurnata b'ġurnata. U ġurnata b'ġurnata is-sewwa jirbaħ żgur. Grazzi.